Dan huwa gvern li jaħdem u jwettaq. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt l-attività politika f'Ħattart. Saħaq li r-roħs fil-kontijiet tal-enerġija huwa waħda mill-għodod biex jiġi ġenerat ix-xogħol. Dan għaliex biktar flus fil-but, in-nies tkun tiflaħ tixtri iżjed prodotti u servizzi u bekk ikun hemm bżonn ta' iktar ħaddiema biex tissodisfa d-domanda. Dawk il-flus illi ħadku qegħdin tiffrankaw huma flus li tistgħu tonfqu għal uliedkom, huma flus li tistgħu tonfqu għall familji tagħkom, huma flus li jmorru biex jgħinukom fil-ħajja ta' kuljum tagħkom. Qal kif l-ewwel sena nħolqu mal-5,000 impjieg u żied jgħid li jridu jinħolqu iżjed. Nibqgħu naħdmu, nibqgħu nitqabdu sakemm l-aħħar persuna bla xogħol f'Malta ukoll issib xogħol, kull min irid jaħdem ikun jista' jaħdem. Fl-istess waqt qal li għall-kuntrarju ta' dak li qal Simon Busuttil, gvern ġdid mhux talli ma daħħalx lill-pajjiż fil-ħajt talli l-ekonomija irdupjat fit-tkabbir. Imma kif qed jbassar ukoll il-Bank Ċentrali ta' Malta issa is-sena d-dieħla ħaterġa' tkun sena u matul din is-sena ħajerġgħu jkunu snin illi matulhom l-ekonomija ta' Malta ħatkun qed tmur aħjar mill-ekonomija tal-Ewropa. Sostna li l-gvern qed jaħdem fosthom bl-avviż legali dwar l-edukazzjoni li ġie diskuss biqbil mat ta' entitajiet. Imma minkejja dan il-kap tal-Oppożizzjoni jibqa' jsostni li dan qed isir biex il-gvern jispjuna. Il-Prim Ministru qal li huwa inaċċettabbli li ż-żgħażagħ joħorġu mill-iskola mingħajr il-ħiliet meħtieġa u għaldaqstant tinġabar informazzjoni sabiex fost l-oħrajn jiġu identifikati studenti batuti u dawk li ma jmorrux skola biex ikunu indirizzati l-problemi tagħhom biex iktar il-qudiem ikollhom karriera. Qal li dal-gvern jifhem lil meqatibati u l-vulnerabbli. Fi żmien meta aħna irrifjutajna li nkunu kompliċi li nieħdu 500 euro fil-ġimgħa l-ewwel kien jaħsel idu sewwa, kien jgħid jien ma kontx fil-Parlament dak iż-żmien hux. Żball kien qalilhom li se ttieħdu dawk il-500 euro fil-ġimgħa. Imma uħa 1,200,000 direct orders u f'kontratti. Issa l-kap tal-Oppożizzjoni qalilna jien minimum wage kont nieħu ta' minnhom da. Għalli issa huwa l-mument tal-prova l-poplu biex jiġġudika min qed jibni pajjiż Ewropew li jieħu deċiżjonijiet b'konvinzjoni hekk kif waslu l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Qed nibnu dak il-pajjiż Ewropew illi dejjem ħlomna bih. U għalhekk nappellalkom biex f'Mejju li ġej tagħtu vot lil kandidati kollha tal-Partit Laburista ħalli nagħtu sinjal ġdid li din Malta tagħna hija l-art tal-opportunità, l-art tal-ugwaljanza u l-art tal-innovazzjoni. Nirringrazzjakom.